Bosta Maltin u turisti approfittaw mit-tem sabiħu rħewla lejn l-imġar biex igawdu edizzjoni oħra ta' Festa Frawli. Festa Frawli saret attività annwali għal pajjiżna. Fil-pjazza tar-Raħal in-nies setgħu jixtru diversi prodotti tal-ikel mimlija bil-frawli fost oħrajn ġelati, waffles u xorb bil-frawli. Intramat ukoll infjorata taħt it-suntier forma ta' frawli f'koll kien hemm matta tpinġijiet li saru mit-tfal fuq barra tal-iskola primarja tal-istess Raħal. Għal din l-attività attenda Prim Ministru Roberta Bella iltaqa' ma' bosta familji u persuni li kienu qed igawdu din il-festa. Kruta One News attenta din il-festa fejn staqsa lin-nies kienet ir-raġuni ewlenija li xi jfittxu din il-festa. Bit-tweġiba komuni tkun li ġew hemmhekk għad-divertimentu biex jaraw kreattività bil-frawli. Għall-strawberries ovvjament u jien minix ġarrija ma noqgħataw sew il-festa tiegħi illum. U jien biex ingawd mid-diera għall-atmosfera u nara naqa' kreattività bil-frawli x'kapaċi jagħmlu. Kull sena niġu tax neħdu pjaċir. Anzi s-soltu neġu minn filgħodu llum ġejna issa. Tkellimna ma' Mario De Bono fejn staqsejnieh kemm ilu jipparteċipa f'dan l-avveniment. Mhux mal-ewwel sena u ma' t-tieni u ma' t-tielet. Ma minn dejjem konna ngħinuhom fiha. Fil-kummenti għaw De Bono qilna li bejn wieħed u ieħor intużaw madwar tunnellata u nofs frawli.